Il-maltempu l-beraq fuq id-dar ċentrali u tmexxija tal-Partit Nazzjonalista maħdewx, hekk kif kull ma jmur iżjed deputati qed idoqqu l-irtirata u jażlu li jabbandunaw il-ġifen qabel l-għarqa. Herman Schiavone huwa wieħed minn tal-aħħar li ħabbar li mhux ser ikun qed jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss f'isem il-Partit Nazzjonalista. Barra l-Parlament staqsejna lil Schiavone x'waslu biex jieħu din id-deċiżjoni daqshekk qrib tal-elezzjoni ġenerali. Mela semmejt l-aħħar storja, semmejna wkoll kif fl-2013 inti ma tħallix tikkontesta, allura issa għaliex ma tista' tikkontesta? Tajjeb, għax għażiltina. Din id-dikjarazzjoni tikkuntrasta bil-bosta mal-memorja friska tiegħu barra d-dar ċentrali ftit wara li ngħata l-aħbar li ma kien ser jitħalla jikkontesta l-elezzjoni ġenerali minħabba allegazzjonijiet li kien hemm fuqu brabta ma' ittra anonima. Dakinhar huwa kien għalhekk. Jiena qiegħed kont fil-politika biex inservi u inservi lin-nies permezz tal-partit. Il-partit illum għalli illi m'għandux bżonn is-servizz tiegħi, kieku inti ma tweġġax mhux kulħadd għaddemmu l-għamlu. One News kien irrapporta kif Herman Schiavone ntwera l-bib ta' barra mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, dan wara li Bernard Grech qallu li hu kien ser ikun qed jikkontesta għal xejn għaliex Grech kellu ħsieb jikkontestalu fuq id-distrett tiegħu. Mossa li ġiet wara d-dikjarazzjonijiet li Schiavone kien għamel barra l-Parlament ma' One News fejn kien ammetta li l-fatt li ries elezzjoni jagħmilha diffiċli li l-partit ineħħi lil Bernard Grech issa wara s-surveys ħsiena li kellu. B'referenza għal dan ir-rapport, Schiavone spiċċa jakkużana li gdibna dwaru, iżda meta mitlub jgħidilna x'kien fih żbaljat huwa ma seta' jislet xejn, dan tant li spiċċa konferma l-istess rapport. Li inti qiegħed tikdeb dwari. Għajli fuq xiex. Jiena kdib taf l-istejjer. Għajli fuq xiex. Taf l-għamilt l-istejjer. Għajli fuq xiex. Ngħidlek meta ġġib l-istejjer vera. Tajjeb, u mbagħad inwieġbek. Għamilna fuq xiex gdibt. Iva, l-aħħar storja li ktibt inti taf inti. X'kella, x'kella? Taf inti. Kella ħaseb. Taf inti.